Nilqawkom programm ieħor mill-Għalqa tad-Dar fejn Lino llum ħanitkellmu fuq pjanta interessanti ħafna illi aħna niklu l-fjura tagħha illi hija l-fjura tal-qaqoċ. Hawnhekk għandna qaqoċ ta' barra biex ngħidulek mhux il-qaqoċ tradizzjonali Malti. Pjanta ġiet minn barra. Pratikament bħala xogħol huwa l-istess, ivarja fil-varjetà. Issa dik kwistjoni ta' opinjoni waża tal-individwu. Din il-pjanta tagħmel ħafna fjuri kif qed inti u tikber qies kabbari ħanejtek tola sa metru. Jiġifieri jekk wieħed irid jaħseb hawnhekk qed ġoppot żgħira, imma jekk wieħed irid jagħmilha ġoppot id-dar, irid jaħseb għal pot kbira. Kalkolu ta' 20 litru materjal, jiġifieri tkun kbira sew. Għaxi, peress tikber, jista' jkollok ir-riħ jaqleb ilek, jaqlaħ ilek. Il-ħamrija tkun imdemla tajba. Ma tridx ħamrija partikolari, mhix delikata dil-pjanta, tikber faċilment. Hija pjanta li tissuġġerixxi li nies ikabru għad-dar? Iva. Għax ma tridx kura speċjali, anka kif għatlek, mhix daqstant delikata, trid tkun fertilizzata tajjeb, misqija tajjeb u tirnexxi. Kemm iddum imma biex tikber minn daqs biex li tista' tibda tieħu xi ħaġa minnha? Għandek 4 xhur ta' din tista' tħawwilha mela tibda bżerrija għal ħabta ta' Marzu. Sewwa? U anka tibda fil-ħarifa na' Settembru. Jew Settembru. Issa, di tista' tieħu bil-biċċiet minn pjanti antiki. Tieħu biċċiet minn isfel, taqlaħħom blodda, sewwa tajjeb li jkollhom leru u tħawwilhom band oħra. Irridu jkunu mbegħdin minn xulxin jekk ħadd tagħmel kwantità trid dawk il-ġixpiedi u anke bejn fil-lira oħra. Irrid ikun hemm distanza raġonevoli. Għaxi tiftaħ qies kabbari. Jekk inti ħad tkun tiżra ma' sitta pereżempju għax taf tiżra żjed minn waħda. Kemm il-spazju trid tħalli bejniethom? Irid ikollok roqa imdaqsa. Għax kif konna qed ngħidu, dina kabbarija l-pjanta. Sintendi, din tħalli hemm anke fis-sajf, tinxef u x'nafien u tuża l-biċċiet minn isfel. Meta jasal Settembru tofroqha u tħawwel band oħra, tnissel minnha. U anke mill-istess pjanta oriġinali tħalliha mal sena oħra. Tnissel b'dak il-mod. Biser jekk qed nifhmek sew, dina wara li tkun isa mietet, nista' nħalliha fil-post u s-sena d-dieħla nerġa' nieħu minnha. Fatt dik tagħmel il-fjuri tagħha joħroġ iż-żerja minnhom ukoll. Tista' tiġbor iż-żerja wkoll. U mbagħad jasal kif għadd April jew Marzu tagħmel mixtla u terġa' tibda tħawwel minn ġdid. Hemm xi ħaġa li attakka li jħobba? Dewwa jeżistu kullum kien. Mhix daqshekk delikata dil-pjanta. Resistenti ħafna, anke għall-elementi, ilma tajjeb trid u regolari. U ġeneralment tik riżultat tajjeb. Pjanta li tissuġġerija. Nirrakkomanda, iva. Grazzi mela Lino tagħna ftit introduzzjoni biex nistgħu nkabru l-qawwoċ id-dar. Ċertament hija pjanta li l-fjur tagħha li ħafna jħobbu id-dar, bil-mili jimlew, niklu il-wera. Jiena m'iniex wieħed minn dawk li nħobb il-qalba imma ħadd ieħor fil-familja jħobba jfisser kollha tittiekel. Grazzi Lino u nistidnukom biex terġgħu tkunu magħna l-programm ieħor mill-Għalqa tad-Dar.